ċelebrant tal-qudisa tal-lejla huwa r-retur tas-Santwarju Don Gerard Boħaġar. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Wasalna fit-tieni ħadd tal-Avvent, ejjew eżjes inkomplu din il-mixja tagħna. Ħanħejju ruħna tassew biex nilqgħu il-mulej Ġesu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Li noffru kif nagħmlu kull nhar ta' Sibt dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal benefatturi ħajjin u mejtin tas-Santwarju kif ukoll għal dawk il-persuni li matul din il-ġimgħa poġġew l-intenzjonijiet tagħhom f'riġlejn Omna Marija. Fil-waqt li nħossuna mill-quwa, mill-mulej li stedinna, mill-mulej li ħejja għalina din l-ikla, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox, għamel li xejn fid-dinja ma jfixkilna, aħna u nħaffu biex niltaqgħu ma' ibnek. Iżda għatina l-għerf tas-sema biex nissieħbu mal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajja. Għad toħroġ fera mit-sok ta' Ġesse, għad timbet rimja minn eruqu. Fuqu jistrieħ l-ispirtu tal-mulej, l-ispirtu tal-erf u d-den, l-ispirtu tal-għal u l-qawwa, l-ispirtu tal-erf u l-biża tal-mulej, u l-għaxqa tiegħu fil-biża tal-mulej. Ma jiġġudikax skont ma jidher fl-għajnejn u ma jagħtix sentenza skont ma jisma', iżda jiġġudika l-imsejknin skont il-ġustizzja u jagħti sentenza skont is-sewwa lill-fqajrin tal-art. Isawwat il-kifra bix-xettru ta' fommu u b'nifsu fteh joqtol lil-ħażin. Il-ħżiem ta' ġenbeh tkun il-ġustizzja u l-fedeltà ħżiem ta' qaddu. Il-lupu jibda jgħix mal-ħarub, il-leopard mal-gidi u jeraw flimkien l-oġol u l-ferħ tal-iljum. Daqsxejn ta' tfajja li suqhom, il-baqra u l-ors jeraw flimkien u l-freħ tagħhom flimkien jistrieħu. L-iljun bħal gendus jiekol it-tiben, it-tarbija tal-ħalib titlieb fil-ħofra tas-serv u t-tifel miftum idaħħal idu fil-bejta tal-lifa. Ma jagħmlux aktar deni u anqas sara fuq il-muntanja qaddisa kollha tiegħi. Għax mimlija il-ar bl-arfin tal-mulej bħalma l-baħar u miksib lill-mijiet. Imbagħad jiġri f'dak il-jum li l-għerq ta' Ġesse jieqaf bħala sinjal għal popli li ilu jfittxu l-ġnuż u l-amara tiegħu tkun imsebħa. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien. Tħaddar f'jemu l-ġustizzja. Tħaddar f'jemu l-ġustizzja. U Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek,
il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek ngħidu flimkien tħaddar fiemu l-ġustizzja. Tħaddar fiemu l-ġustizzja u slim kotransa ma jintemm il-qamar. Isalta minn baħar sa baħar u mixmara sa tru fl-ard ngħidu flimkien tħaddar fiemu l-ġustizzja. Għaxu jeħles l-fqil li jsejjaħlu u l-imsejken li m'għandux min jgħinu. Iħenna d-dajjef u għal-fqajri, il-ħajja tal-fqajrin isalva, ngħidu flimkien, ħaddar fiemu l-ġustizzja. Ismu jibqa' jissemma l-dejjem, id-dum ismu sakemm id-dum ix-xemx. Bih jidbir kull ġnus kollha tal-art, il-popli kollha jsejħulu ħieni, ngħidu flimkien. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani, ħuti, kull ma nkiteb fl-iskrittura fl-modi, inkiteb għat-tagħlim tagħna biex bis-sabar u bil-faraġ li tagħtina l-iskrittura aħna jkollna t-tama. Alla li minnu ġej kull sabar u faraġ jagħtikom il-grazzja li tkunu fehma waħda bejnietkom skont Kristu Ġesu biex f'hom wieħed u b'qalb waħda tfaħru lill-Alla u missier Siedna Ġesu Kristu. Għalhekk ilqgħu lil xulxin bħal Kristu wkoll għalilkom għall-glorja t'Alla. Jien ngħidilkom li Kristu sar għaddej tal-luċ il-kontiżi minħabba l-fedeltà ta' Alla biex iseħħu l-wedjiet li jagħmel lill-patriarki u biex il-pagani wkoll ifaħru lill-Alla minħabba l-ħniena tiegħu bħalma hu miktub għalhekk jiena nfaħrek fost il-ġnus u nanni tifir ismek. Il-kelma tal-mulej. Jekk jogħġobkom qumu bil-wifqa l-Evanġelju. Ħejju triq tal-mulej, id-drittaw il-modijiet tiegħu. Il-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni ta' Alla. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dawk il-jiem der Ġwanni il-Battista jippriedka fid-deżert tal-Ludija u jgħid: Indmu għax is-saltna ta' smewwiet waslet. Għax għalih kien ingħat permezz tal-profeta Iżajija meta qal: Leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert, ħejju it-triq tal-mulej, iddrittaw il-modijiet tiegħu. Dan Ġwanni kellu fuqu libsa tax-xar tal-ġemel bi ħżiem tal-ġild madwar qaddu u l-ikel tiegħu kien ġradijiet u wasel selvaġġ. U kienet tmur għandu Ġerusalemm u l-Lodija kollha u l-inħawi kollha ta' madwar il-Ġordan. U kienu jitamdu minnu fi xmara Ġordan huma u jistqarru dnubietom. Kif ra bosta Farizej u mis-Saduċej ġejjin għall-magħmudija tiegħu għalilhom: Ja nisa l-lefat, min urikom kif għandkom taħarbu mill-korla li ġejja? Għamlu mela frott xieraq ta' indiema u taħsbux li tistgħu tgħidu fikom infuskom: Għandna missier lill-Abraham. Ngħidilkom li Alla minn dan l-istess ġebel jista' jqajjem ulijiet Abraham. Il-mannara ġa tresqet mal-għerq is-siġra u għalhekk kull siġra li ma tagħmilx frott tajjeb titqaċċad u tinxteħed fin-nar. Jiena ngħid għalija nammitkom bl-ilma għall-indiema, imma min ġejn warajja huwa aqwa minni u ma jistħoqlix inġorr il-qorq tiegħu. U jammitkom bl-Ispirtu Santu u n-nar, il-midra qiegħda fidu
biex iderri l-qija tiegħu u jiġbor il-qamħ fl-imħażen. Imma t-tiben jinħarqu b'nar li ma jintefjiex. Il-kelma tal-mulej. Naqralkom nota pastorali li ndbatet mill-Konferenza Episkopali tal-Iskfijiet tagħna. Nipproteġu kull ħajja umana bozza kbira. Il-festa tal-Immakolata Konċizzjoni li niċċelebraw nhar il-ħamis li ġej 8 ta' Diċembru hija festa għażiża ħafna għalina l-Maltin. Hija festa li għandha messaġġ importanti wkoll fl-istess kelma li tant għandha tifsira, konċizzjoni, għax tfakkarna li aħna niċċelebraw lil Marija mill-ewwel mument ta' tnissejl tagħha. Hija bla teba mill-ewwel mument ta' tnissejl tagħha. Fl-istess festa hemm din id-dikjarazzjoni ċara li l-ħajja umana hija għażiża mill-ewwel mument ta' tnissejl tagħha. Meta aħna nitkellmu fuq il-għożża tal-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissejl u r-rispett lejn id-dinjità ta' din il-ħajja li bdiet, ma ngħidux hekk għax hija l-fidi li tgħidilna li hemm ħajja umana mill-konċepiment, jew għax il-Knisja tgħidilna hekk. Hija x-xjenza li tgħidilna dejn. Anke sken tat-tarbija fil-ġuf turik l-iżvilupp gradwali tal-ħajja umana meta it-tarbija għadha ma twildietx. Fil-ġuf hemm xi ħadd u mhux xi ħaġa. Li tgħidilna l-fidi biex nożżu din il-ħajja li bdiet għax kull ħajja hija don ta' Alla. Fid-dawl ta' dan irridu nuru it-ħassib kbir tagħna rigward l-emenda li qed tiġi diskussa bħalissa fil-Parlament u jekk tiġi approvata iddaħħal l-abort f'Malta. L-emenda proposta ma titkellimx biss fuq is-sitwazzjoni ta' li tkun f'periklu li tmut minħabba tqala tagħha. Nafu li meta jkun hemm periklu ta' dan it-tip, it-tobba dejjem ippruvaw isalvaw lill-om u lit-tarbija. U meta ma rnexxilhomx isalvawhom l-itnejn, isalvaw lill-om. Kull meta sar hekk tul is-snin qatt ma nħolqu problemi legali għall-ommijiet jew għat-tobba. Ma kienx hemm bżonn ta' tibdil fil-liġi biex l-om tkun salvata jekk tkun fil-periklu tal-mewt. Imma l-emenda proposta iddaħħal xi ħaġa ġdida. Titkellem fuq is-sitwazzjonijiet fejn mhux il-ħajja tal-om fil-periklu iżda s-saħħa tagħha u tipproponi li tista' tħares is-saħħa billi toqtol ħajja umana ġdida. Dan ifisser abort. L-istorja ta' pajjiżi turina li l-abort daħal propju blużu ta' din il-kelma saħħa u kif qed jiġi propost fl-emenda. Din hija ħaġa serja ħafna. Aħna nafu li fejn is-saħħa teħtieġ kura għandha tingħata kull kura meħtieġa u fejn l-om għandha bżonn il-għajnuna għandha tingħata kull appoġġ li teħtieġ. Imma m'għandekx toqtol ħajja umana biex tħares il-saħħa ta' xi ħadd. Meta wieħed jinnega d-dinjità tat-tarbija fil-ġuf, il-pedament tar-rispett lejn id-dinjità ta' kull bniedem, inkluż tal-mara u l-professjonisti jitfarrak. Nixtiequ nagħmlu appell ħerqan biex insemmu leħinna b'mod ċar favur il-protezzjoni tal-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissejl tagħha sa tmiem naturali tagħha u f'kull waqt tagħha. Nagħmlu wkoll appell speċjali lil dawk li ġorru fuq spallejhom ir-responsabilità kbira biex jiddeċiedu rigward l-emenda, biex l-għażla tagħhom tkun favur il-ħajja u mhux favur il-mewt. Nitolbu ħafna lill-Omna Marija, l-Immakolata Konċizzjoni,
li dejjem tfakkarna fil-ħajja li tibna ma tnissil biex tidħol għalina u tenna ħalli dejjem nipproteġu kull ħajja umana bożza kbira. Charles J. Scicluna, Arċisqof ta' Malta, Anton Teuma, Isqof ta' Għawdex, Joseph Gallia Kurmi, Isqof Awżiljarju ta' Malta. Il-Vanġelu tal-lum eżies ikompli anke ma' dak li qalulna l-isfijiet. F'kelma waħda l-isfijiet qed jgħidulna u ħeġġuġna biex nilqgħu il-kelma ta' Alla. Il-kelma ta' Alla li toħloq. Hawn sentenza sabiħa jien kull meta nisma' dan il-Vanġelu niftakar mill-ewwel f'esperjenza li għaddejt minnha. U xi ftit jew kienet esperjenza ta' biża'. Niftakar konna qegħdin ma' grupp ta' żgħażagħ meta kont għadni Ruma, mill-parroċċa ta' Ruma, u konna morna it-Tunisija fid-deżert tas-Sahara. U konna morna hemm biex nagħmlu propju qisu irtir fid-deżert. U darba minnhom waqt li konna fid-deżert domna u ma tajniex każ li dawlaqt jidlam. Fid-deżert kif tinżel ix-xemx jidlam mill-ewwel u anke l-istess temperatura tinżel ħafna avolja tkun nisħana. U twerwirna għax ma bqajna naraw xejn kif se noħorġu minn dan id-deżert ġo din id-dalma. U niftakar kien hemm fil-post qrib fejn konna aħna kien hemm tinda familja ta' Bidwini. U kien hemm anke xi numru ta' tfal. U niftakar ġie tifel ċkejken u għednielu xi ġralna kif se noħorġu. U dan it-tifel ċkejken ma kellux aktar minn 8 snin. Rikeb fil-ġip li konna bija, imnalla jien kont Malti, għaliex bdejna niftehmu anke bil-lingwa tagħna. U dan it-tifel kull ma kien jgħidilna imxi, lemejn, xelluk, dritt, xelluk, lemejn. U nduru. U fi ftit momenti erġajna ħriġna mid-deżert u sibna r-raħal li kien propju fejn kellna id-dar fejn konna qegħdin noqogħdu li kien fil-bidu tad-deżert. U aħna dakinhar għamilna din ir-riflessjoni. Forsi ħafna drabi naħsbu li fid-deżert l-aktar ħaġa importanti u li jissib l-ilma fejn tixrob. Imma fir-realtà mhuwiex biss l-ilma. Fid-deżert biex tgħix irid ikollok persuna li taf tmexxik biex int ma tintilifx. Irrid ikun hemm xi ħadd li jurik it-triq. U dan il-Vanġelu ta' Ġwanni l-Battista li huwa wkoll qiegħed fid-deżert tal-Ludija u qiegħed jgħidilna ħejju t-triq biex intom toħorġu mid-deżert tagħkom, biex intom toħorġu mill-iskjavitu tagħkom. Imma interessanti li għal San Ġwanni l-Battista l-Vanġelu San Mattew japplika din is-sentenza u li hija ċara ħafna. Leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert. Leħen, sempliċi vuċi. Imma dik il-vuċi qiegħda tgħid kelma. Ħejju it-triq għal mulej.
Aħna fil-Malti għandna distinzjoni sabiħa. Vuċi u kelma. Il-vuċi tista' tkun twerżieqa, ma għandha sens ta' xejn, għajta, leħen. Imma huwa l-leħen li jinbagħat iwassal il-kelma. Għaliex il-profeta Iżajija u San Mattew japplikaw din is-sentenza għal Ġwanni l-Battista. Għax Ġwanni l-Battista bil-vuċi tiegħu ma kienx iwassal l-idea tiegħu, il-kelma tiegħu, imma jwassal il-kelma ta' Alla. Jekk aħna niftħu l-ewwel ktieb tal-Ġenesi, il-kelma minnu? Il-kelma huwa Alla. Hija il-kelma li toħloq, mhijiex il-vuċi. Ikun id-dawl, u d-dawl sar. Ikunu l-ilmijiet. Ikun hemm ix-xefaq bejn ix-xemx u l-lejl. Il-ktieb tal-Ġenesi l-ħolqien għall-kelma t'Alla kollox jibda jeżisti. Dak li jagħmel Ġwanni wassal lill-bniedem bil-vuċi tiegħu il-kelma ta' Alla. Għalhekk meta ġew il-Fariżej kważi ikun qalil magħhom u jgħajjarhom intom nisa lill-lifat. Għaliex? Għaliex intom li għandkom fidejkom il-kelma t'Alla, dik il-kelma t'Alla intom m'intomx tħalluha tmexxikom. Għalhekk bdejt b'dan l-eżempju ta' din il-ġrajja li ġrat f'ħajti. Kieku aħna li ma nagħlina nafu u għedt imma jien ħanafda fuq dan it-tifel ta' 8 snin ġol qalba tal-lejl fejn m'hemmx dwal. Mela jien minix nara bħalu u fejn qed jara t-triq. Konna nibqgħu imwaħħlejn hemmhekk mitlu fejn. Imma x'ġara? Aħna fdajna fuq il-kelma ta' dak it-tifel. U hekk ukoll eżies jista' jiġri lili u lilek fil-ħajja tiegħi. Ftit ilu xi ninqara il-Vanġelu u l-ewwel qari kif jispiċċa? Il-kelma tal-mulej. Ma ngħidx din hija l-vuċi tiegħi, il-kelma tiegħi, imma l-vuċi tiegħi, il-vuċi ta' min qara ma wassalx l-idea tiegħu, wassal il-kelma ta' Alla. Fil-ħajja tagħna jista' jiġrilna l-istess. Kif anke ġralhom il-Fariżej. Il-kelma ta' Alla nirriduċuha vuċi. Smajta l-lejla, mort id-dar u niġi ħanuża kelma goffa, niġi naqgħu inqum minn dak li qalli Alla. U nagħmel li jgħidli moħħi. U nagħmel li nisma' fl-aħbarijiet, jew li naqra fil-gazzetti, jew li nara fuq il-Facebook. Jew nara dak li nifhem jien. Dan hu nħejju ruħna eżies. Ejjew nieħdu bis-serjetà il-kelma ta' Alla. Ejjew ma nirriduċux il-kelma ta' Alla f'vuċi. Ħoss li smajtu u baqa' sejjer marrieħ. Xi kultant nagħtu widen iżjed il-kelma ta' bniedem milli l-kelma ta' Alla. Il-konverżjoni inħejji ruħi għal Alla iseħħ fija biss jekk jien dik il-kelma ta' Alla inħallija tmexxini u toħroġni mid-deżert, mid-dalma li nista' nġarrab fil-ħajja tiegħi. Għaliex? Għax il-kelma ta' Alla hija kelma ħajja. Il-kelma ta' Alla hija kelma li toħloq. Il-kelma ta' Alla hija kelma li tagħti direzzjoni. Il-kelma ta' Alla hija l-kelma li ddawwal
il-ħajja tal-bniedem. Qabel nistqarru il-fidi tagħna nixtieq nfakkarkom li l-ġabra li qiegħda ssir f'dan il-weekend qiegħda ssir biex inġabru l-ispejjeż għad-dar tal-irtiri li qiegħed jagħmel is-santwarju. Hekk inħeġġiġkom biex min jista' joffri tal-inqas €1. Ejjew eżis issa nqumu bil-wifqa u nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn umiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li jum minn weġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem fahom il-profeti, fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nersqu eżies quddiem il-Mulej b'qalb niedma u fiduċjużi f'imħabbtu inresqu it-talbiet tagħna. Nitolbu biex il-Knisja tkompli bil-ħidma tagħha dik li twassal il-kelma ta' Kristu lill-bnedmin kollha. Nitolbu għall-mexxejja ta' pajjiżna biex ma jagħmlux liġijiet li bihom tiġi miċħuda l-ħajja tat-tarbija fil-ġuf. Nitolbu għalina l-koll sabiex f'dan iż-żmien tal-Avvent ikun żmien li fih niġġeddu fl-impenn u x-xhieda tal-ħajja nisranija tagħna. Nitolbu f'dan iż-żmien tal-Avvent ħadkun għalina l-Verġni Marija l-Għalliema tal-ħajja biex bħala aħna nagħtu widen għal kelma ta' Alla li titħabbrilna. Nitolbu fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ilqa' talbna Mulej u għatina l-Ispirtu tiegħek sabiex iqawwina u hekk inkunu nistgħu nisru għal miġja tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dar is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Taffi Mulej il-korla tiegħek, il-qajt tal-pumli u s-sagrifiċċju tagħna
u fejn ma jwaslux il-merti tagħna, għatina lajnuna int fil-ħniena tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu qlubna il fuq, nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jint ħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq għas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darba oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-djar il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġlu l-qaddisin kollha tiegħek, mal-qtajja kollha tas-sema, aħna ntennu l-innu tal-glorja tiegħek u magħhom intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħaj il-ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li ilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Sejrin ngħidulu il-missier tiġi saltnatek. U kif tiġi s-saltna tiegħu? Is-saltna tiegħu tiġi fostna meta jiena u int dik il-kelma li jew jgħidilna inwettquha f'ħajjitna.
jew għalhekk nitolbu biex il-kelma ta' Alla tkompli turina t-triq, tkompli tmexxina, tkompli iddawwalna. U għalhekk ngħidu: missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix tħol taħt is-saf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ġisem ta' Kristu jħarrisni għal-ħajja. Taqarbina ta' xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirġa' fik ġewwa fija, imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena li naqgħod miegħek. Ħeġġiġni bil-mħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbirhom tal-Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u l-Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġini u Om, imbierek San Ġusepp Arus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabarni, Ġesu ħanin ismani,
fil-pjagi tiegħek aħbini, la tħallina qatt ninferet minnek, mill-ladu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġew waħdanek ilqani, biex ma nanġlu l-qaddisin tiegħek infaħrek għal kemm twila l-eternità hekk ikun. Mulej għamil l-istrument tal-paċi tiegħek, fejn hemm il-mibeda ħallini nħeġġeġ l-imħabba, fejn hemm il-ħtija ħallini nferex il-mafra, fejn hemm id-dubju ħallini ndaħħal il-fidi, fejn hemm il-qtieħ il-qalb ħallini nqawwi t-tama, fejn hemm id-dlam ħallini nkebbes id-dawl, fejn hemm in-niket ħallini nxerret il-ferħ. Il-mulej ġie eżies, ġie biex ikun il-gwida ti ħajtek. Ejjew inħalluh imexxina. Ejjew nitolbu l-qawwa tal-Ispirtu biex il-kelma tiegħu tkun tassew kelma li ġġeddidna, tagħtina ħajja ġdida, li toħroġna mid-dlam tal-ħajja tagħna għad-dawl. Nitolbu. Issa li ħadna dal-ikel tas-sema fiċ-ċokontana nitolbuk mulej biex bis-sem li nieħdu f'dan il-misteru tallimna nqisu bilgħaqla lis-siwej tal-ħwejjeġ tad-dinja u norbtu qalbna mal-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Siedna. Nagħmlilkom xi avviżi. Kif tafu nhar il-ħamis hija l-festa għażiża tal-Immakolata Kunċizzjoni. Għalhekk f'dan is-santwarju l-erba' lejliet dejn il-festa sejjer ikun hawn veljaġġ kejkna li tibda fis-sitta ta' filgħaxija. Imbagħad tkompli bil-quddiesa tal-festa tal-Immakolata fis-sitta u nofs. Imbagħad il-ħamis il-festa tal-Immakolata il-quddies ikun f'dawn il-ħinijiet. Filgħodu fis-7 u nofs, fit-8 u nofs u fil-10. Imbagħad qudiesa oħra fis-6 u nofs ta' filgħaxija. Inħeġġukom biex nożżu din il-festa għażiża qudiesa u bit-talba tar-Rusarju. Loti tad-demm inħeġġukom forsi ħafna minnkom smajtu bid-disgrazzja li ġrat propju llum Malta, dak il-bini li waqa' u hemm diversi persuni qegħdin l-isptar u allura hemm urġenza għall-loti tad-demm. U għalhekk min jista' jagħti id-demm għada imur jagħmel dan fil-berġa tax-Xewkija bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar. Fuq l-artal tal-ġenb qegħdin taraw dik is-siġra tal-miliet li hija s-siġra tal-karità. Dik trid tiżejjen propju bl-oġġetti tal-ikel li intom tpoġġu hemmhekk taħt is-siġra. Żejjed wieħed jieħu waħda minn dawk il-stilel li hemm u fuqhom hemm miktub x'tista' ġġib. Dan biex qabel il-miliet nibdew inqasmu dawn l-affarijiet tal-ikel lill-familji li huma fil-bżonn. Bħas-soltu hekk inħeġġiġkom biex inkunu ġenerużi. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ejjew hekk ngħidu dawn it-tliet avamarijiet nitolbu lil Omna Marija biex aħna wkoll bħala nkunu kapaċi
ninkarnaw impoġġu fil-prattika il-kelma ta' Alla. Walek nejdu fl-imkien, Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.